Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dal-għodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa qegħdin f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu u ġejna mhux bħala rutina imma bħala ħbiberija li dejjem tikber. Ara l-quddiesa mhix sempliċement bħal tal-bieraħ jew bħal tal-bieraħ l-ula. Il-quddiesa ta' kuljum hija ħbiberija li dejjem tikber. Konoxxenza li dejjem tikber. Ara. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Tomas ta' Aquino, Presbiteru u Duttur tal-Knisja. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Emanuel u Viktorja Xwierem. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li ritmu tarina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġajf taħt il-triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tajtna f'San Tomas ta' Aquino sinjal ċar ta' ħeġġa qdusija u ta' ħerqa għat-tagħlim imqaddes. Għamel li nifhmu sew kull ma għallem u li nsiru nixbħuh fl-imġiba ta' ħajtu. Bibnek Ġesu Kristu siedna riju Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti, il-liġi ta' Mosè billi għandha biss id-del tal-ġid li għandu jiġi u mhux dan l-istess ġid lil dawk li jersqu qrib lejn Alla ma tista' qatt tagħmilhom perfetti bis-saħħa ta' dawk is-sakrifiċċji li huma joffru bla wafqin minn sena l-oħra. Għax kieku kien hekk, dawk li jagħtu l-kult lil Alla ma kinux forsi jwafquhom dawn is-sakrifiċċji kieku kienu jħossu ruħhom bla dnubiet u minn natfin minnhom darba għal dejjem. Għal kontrarju, b'dawn l-istess sakrifiċċji issir it-tifkira ta' dnubiet minn sena l-oħra. Għax ma jista' jkun li jiddem tal-gnides u tal-mos ineħħi dnubiet. Għalhekk Kristu meta daħal fid-dinja qal: sakrifiċċju u offerti inti ma rridx, imma ġisem int ħejjit għalija. Vittmi maħruqa u vittmi għad-dnubiet lilek moġbux. Jien imbagħad hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rida tiegħek u Alla kif fil-ktieb hemm miktub fuqi. L-ewwel qal: sakrifiċċju u offerti vittmi maħruqa u vittmi għad-dnubiet la ridthom u lanqos oġbuk għalkemm dawn tlabthom il-liġi. Imbagħad qal: hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rida tiegħek. B'hekk Alla neħħa s-sakrifiċċji tal-ewwel biex qiegħed flukhom tat-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna konna mqazzin permezz tal-offerti tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmula darba għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjarju ngħidu flimkien: hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sama l-għajta tiegħi. Għedli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna flimkien. Jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Inti ma titaxxaqx b'sakrifiċċju u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jien għedt hawn jien ġej flimkien. Jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xuftejja ma żemmejthomx magħluqa, mulej dan inti tafu flimkien. Hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Ma ħbejtx f'qalbi l-ġustizzja tiegħek, il-fedeltà u s-salvazzjoni tiegħek inti ħabbarthom. Ma ħbejtx it-tieba u l-fedeltà tiegħek lill-ġema l-kbira flimkien. Hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja.
infaħrek missir sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjex tastaltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien ġew Ġesu u ħutu, baqgħu barra u bagħtu jsejħulu. Dak il-ħin kien hemm ħafna nies bil-qiegħda madwaru. Qalulu, ara ommok u ħutek qegħdin hemm barra u jriduk. U hu weġibhom, min huma ommi u ħuti? Imbagħad dawwar ħarstu fuq dawk li kien hemm madwaru bil-qiegħda u qal, dawn ara huma ommi u ħuti. Kull min jagħmel ir-rieda ta' Alla, dak huwa ħija u uħti u ommi. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħa nitkellma fuq il-qari tal-lum, nitkellma fuq il-qaddis tal-lum. Bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-littra lill-Lut u kultant din il-littra hija sabiħa ħafna, imma kultant hija diffiċli wkoll. Bħalissa qed jitkellem fuq kif is-saċerdozju ta' Kristu huwa superjuri, huwa aħjar mis-saċerdozju tal-Antik Testament. U llum qed jgħidilna li s-sagrifiċċju ta' Ġesu huwa superjuri, huwa ikbar, huwa aħjar mis-sagrifiċċji kollha tal-Antik Testament. Issa dan aħna nisimgħu hekk u noqogħdu bi kwietna u jibqa' għaddej. Imma immaġinaw ftit il-poplu Ludi li kien joffri sagrifiċċji kuljum, ħafna bejjem, sagrifiċċju lill-Alla. Mhux ġurnata, mhux darba fil-ġimgħa, imma kuljum dan il-poplu Ludi kien joffri ħafna sagrifiċċji kuljum, annimali maqtula b'sagrifiċċju lill-Alla. U dan il-kittieb tal-ittra lill-Lut qed jgħidilna ara Ġesu ġej joffri sagrifiċċju wieħed darba. X'offra? Ma offrix barri jew muntun jew naġa jew ħaruf, imma offra lilu nnifsu. X'offra Ġesu? Sempliċement ġismu? Is-sagrifiċċju ta' Ġesu jikkonsisti fil-li jagħmel ir-rieda tal-Missier. Semmija darbtejn fis-silta tal-lum, ara. Imbagħad jien hawn jien ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħek o Alla. L-ewwel darba. Imbagħad qal hawn jien ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Dan hu l-ikbar sagrifiċċju. Kultant it-tfal ngħidulhom għamel xi sagrifiċċju, tiċċaħħad minn xi ħaġa sabiħa. Forsi t-tfal iż-żgħażagħ tagħna għandhom bżonn jitgħallmu din is-sena li jiċċaħdu minn xi ħaġa, li jagħmlu sagrifiċċju. Mhux kollox sew, mhux kollox jisni nitkaxkal mill-affarijiet, nitkaxkal mid-dinja, inkun kapaċi ngħid żomm sa hawnhekk. Imma l-akbar sagrifiċċju li nistgħu nagħmlu huwa li nfittxu r-rieda tal-Alla u nwettquha. Dan hu l-ikbar sagrifiċċju. U l-quddiesa dan li tgħallimna hija l-akbar sagrifiċċju li nfittxu r-rieda tal-Alla speċjalment fil-kelma tiegħu u li nwettquha. Is-silta tal-Vanġelu San Mark illu qed jagħtina silta qasira imma qed jiftaħ bibien kbar. Ġesu kien qiegħed imdawwar b'ħafna nies
U ġiġaħat għallu isma' hemm ommok uħutek iridu jkellmuk. Iriduk. U Ġesu ma qabaċċu telaq. Għad hemmhekk, min huma ommi uħuti? Kull min jagħmel ir-rieda ta' dak huwa ħija u uħti u ommi. Ma naqqax il-wol ta' ommu ta', ma naqqax il-grad tal-Madonna, naqqax xejn. Anzi, ippreżenta bħala l-aktar waħda li tagħmel ir-rieda tal-Missier. Imma inkluda lilna wkoll, kemm hija sabiħa din. Inkluda lilna l-koll fil-familja tiegħu. Aħna ħut, aħna fil-familja ta' Ġesu. Kemm hija kbira din. Aħna fil-familja ta' Ġesu. Kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri ta' Alla dak huwa ħija u uħti u ommi. X'dinjità għandna, x'dinjità tagħna Ġesu. Il-familja ta' Alla, il-familja ta' Ġesu. Ħa nitkellmu fuq il-qaddis tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw il-San Tumas d'Aquino. Dan San Tumas twilet ħdejn Monte Cassino aw fin-Napli fis-sena 1225. Meta kellu xi 15-il sena daħal mad-Dominikani kontra r-rieda tal-ġenituri tiegħu, speċjalment missieru. Ma rridux jidħol patri. Imma dik kienet it-teq tiegħu. Studja Napli, studja Pariġi, kien disċiplu ta' San Alberto l-Kbir. Imbagħad sar professur, kien konsulent tal-Papa. Il-Papa f'dawlu biċċa xogħol kbira l-Konċilju tal-Lyon. Ara ftit. Dan taf x'għamel San Tumas d'Aquino? Għamel biċċa xogħol kbira, s-subba teoloġika ħadd nistudjawha sal-lum. Kellu karattru sempliċi dan San Tumas d'Aquino. Ara llum kultant tisma' diskors, tisma' wieħed għaref, jitkollem mod bombastiku, tqejl, ma jafx fejn se jibda, ma jafx fejn se jispiċċa. San Tumas d'Aquino għandu moħħ u qalb ċari. Ara, jitkellem mod sempliċi, li għana tiegħu kien li jippreka għan-nies foqra, għan-nies sempliċi. Jiftiem minn kulħadd. San Tumas. Affarijiet qal ħafna kapaċi jispjegahom lit-tfal iż-żgħar. Hawn l-kobor ta' San Tumas d'Aquino. Kellu karattru sempliċi. Għaraf li l-istudju u t-tagħlim kienu l-vokazzjoni ta' ħajtu. Din ir-rieda ta' Alla kienet għalih. Qabel ma jistudja, qabel ma jippretka, kien jitlob. Ara, marbut ma' Alla. Għalfejn. Taf għalfejn it-talb. Aħna nitolbu kultant biex naqelgħu mhux hekk. San Tumas d'Aquino jgħallimna wkoll li nitolbu biex aktar jaħdem Alla milli naħdmu aħna. Aktar jitkellem Alla milli ngħid jien. Għalhekk it-talb. Ara, qabel ma jippretka, qabel ma jaħdem, qabel ma jistudja, qabel ma jgħallem, jitlob. Mulej, aħdem jint. Aħdem jint aktar minni. Emitta xi 50 sena. San Tumas d'Aquino qaddis kbir. Dottur tal-Knisja. Nitolbu dal-qaddis kbir biex inissel fina l-imħabba l-istudju, għal-qari, għal-kelma tal-Alla, u għat-tagħlim. Ħasra li kultant niltaqgħu man Sara li jaħsbu li tkun nisrani fisset tkun mammet u daqshekk. Le, hemm bżonn nitgħallem, hemm bżonn tiskopri dejjem aktar, hemm bżonn tfittex,
Hemm bżonn titgħallem aktar kemm tkun ħaġa sabiħa kieku nħobbu it-tagħlim daqshekk. Aħna nbilku lil Alla llum għall-erf u l-imħabba li bihom żejjen lil San Tumas d'Aquino nitolbuh il-grazzja li nkunu nixbħu lil dan il-qaddejs fil-ħerqa tiegħu għall-istudju tal-ħwejjeġ tas-sema u għall-qdusija. Ieqaf mulej mal-Knisja tiegħek jew twassal bla mittiefes it-tagħlim tal-ħwejjeġ tas-sema li inti jogħġbok tirrivelalna permezz ta' ibnek il-ħażiż nitolbu. Għamel li daw kollha li inti ssejjaħ biex bħal San Tumas jgħalmu l-erf tal-ħwejjeġ tas-sema ikunu dejjem fidili għal maġisteru tal-Knisja tiegħek nitolbu. Għamel li daw kollha li qed iħejju ruħhom għal ministeru saċerdotali li jitalmu l-erf tas-sema bla qiegħda bla ebda fehma ħażina biex imbagħad iwassluh lill poplu tiegħek ħajruh it-triq tas-sema nitolbu. Għati il-mistiħ ta' dejjem lill-qaddejja tiegħek Emanuel u Viktorja Xwiereb u lil ħutna mejtin kollha u għamel li jiddi dejjem lilhom id-dawl ta' dejjem nitolbu. Dawwel il-fema tagħna biex bqal kbira nilqgħu l-erf tiegħek, nogħżuh bil-fedel ta' kollha u nuruh fl-email u l-imġiba kollha tagħna nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li nimitaw tant eżempji sbieħ ta' tant qaddisin kbar, għatina li nħobbu it-tagħlim, għatina li niskopru dejjem aktar li aħna il-familja tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf il-ħtiġijiet tagħhom. Nitolbuk għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna. Nitolbuk mod speċjali għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja. Għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li jduru bihom, għal dawk li għaddejjin mid-dlam tal-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fik nitolbu. Nitolbuk għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna biex iħobbu t-tagħlim u nitolbuk għall-għalliema, għall-katekisti, għall-edukaturi tat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna biex iħarsu lejn dawn il-qaddisejn u jitgħallmu minnhom nitolbu. Nitolbuk għal familji kollha tagħna, nitolbuk għal komunitajiet tagħna, nitolbuk għall insara tagħna, nitolbuk għal pajjiżna u nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox, inti tajt erf kbir u tal-għaġeb lil San Tumas d'Aquino biex jgħaddih bla mittiefes lill-oħrajn. Għatina li nogħżu dejjem dan il-erf tas-sema biex ikun għalina mużbieħ fil-mixi tagħna lejn is-sema pajjiżna bi Kristu siedna. Rimil
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ikun jogħġbok Alla s-sagrifiċċju li aħna minn qalbna nofrulek fit-tifkira ta' San Tumas ta' Akwinu biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu fit-tifħir tiegħek u nofrulek lilna nfusna kollna kemm aħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax fil-qaddesejn li jikkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet, jixtaq infaħru lilek għal provvidenza tiegħek tal-għaġeb, għax bija interġa' ssejjaħ lill-bniedem għal dusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddesejn u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fil-uri ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-uri ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarra mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Emanuel u Viktorja Xwiereb li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtaqwa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Tumas ta' Akwinu, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Lej Ġesu Kristu Alla l-ħaj bil-mewt kif qed minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadrej lid-din tan il-ġisem u d-dem għat-testijek eħlisni metijiet kollha u minn kull ħażen. Żommna dejjem fil-lejl tħallina qatt nfedet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja ta' dejjem.
Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħaresni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbuk mulej biex kif qawwina bi Kristu l-ħobb sħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mallem tagħna. Ħalli fit-tifkira ta' San Tomas d'Aquino nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dak it-tlieta vamarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Ew nofruhom skont l-intenzjonijiet għal persuni li nixtiequ. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna